U rrid jingħad ukoll li s-Sur Arnaud, wieħed mill-ewwel li kien fuq il-post tal-inċident, irnexxielu anke jitkellem ma' s-Sur Tewma u saqsih speċifikament jekk għamilxu dan il-ħsara fuq ġismu jew jekk kienx hemm xi ħadd li se tagħmilulu. U fiż-żewġ ċirkustanzi, bil-mod kif seta, is-Sur Tewma irrisponda li kienu li għamel dan kollu u li ma kien hemm ħadd iktar involut. Dan kollu Melvin Tewma għamlu quddiem il-preżenza tal-paramediċi. Fil-fatt kienu fid-9:30 ta' filgħaxija fejn il-pulizija sabet lil Melvin Tewma b'sikkina fidu il-leminija fil-kamra tas-sodda bi ġrieħi fonqu, ġrieħi serji fonqu. Kellu multiple wounds taħt il-kustilji tal-lemin, waħda minnhom fonda, waħda ċentrali u kellu wkoll ġrieħi fuq il-pols tax-xelluk. Immedjatament ġiet informata il-Maġistrat tal-Assa, il-Maġistrat Estrid Mej Grima, fejn dina ħatret inkjesta. Bħalma ħriġna fl-istqarrija l-bieraħ, l-ewwel indikazzjonijiet huma li s-Sur Tewma prova iweġġa' lilu nnifsu. Il-feriti li sibna huma tal-inqas l-investigaturi esperti tagħna u anke dak li sta nikkonstataw minn fuq ix-xena tar-reat li dawn huma self-inflicted wounds. Ma rajna ebda minn dawk li jissejħu defensive wounds. Anka it-titjir tad-demm li nstab fuq il-post kien titjir ikkonċentrat li allura turi li ma kien hemm ebda struggle. Fil-fatt jirriżulta li Melvin Tewma telaq mingħand l-avukati tiegħu fis-6 ta' filgħaxija u ritorna id-dar immedjatament. Kien joqgħod fit-tielet solar ta' dil-blokka ta' 8 appartamenti. Kif spjegajt qabel, dan kellu close protection. Close protection mill-Pulizija ta' l-Special Intervention Unit, però wkoll apparti daw it-tnejn kellna 2 oħra li jkunu għassa mal-bib prinċipali tal-blokka. Wieħed mal-bib prinċipali u ieħor fil-livell -1 huwa il-basement. U dan għal fatt li mill-basement min jidħol hemmhekk vettura jista' jaqbad il-lift u jitla' fuq. Kull moviment kien jiġi loggjat u fil-fatt dan ir-reġistru li għandna żewġ reġistri fil-fatt wieħed fil-basement u wieħed fil-bib prinċipali huma parti llum ingħataw lill-Maġistrat bħala parti mill-inkjesta. Li ħadd fil-blokka tal-appartament inkluż il-pulizija li kienu għassa ma sema ebda kommozzjoni. L-aperturi ġewwa kienu kollha magħluqin, għajr il-bib tal-gallerija kif ukoll tieqa fil-kċina li tagħti għax-xaft. Immedjatament Melvin Tewma ttieħed l-isptar fejn ġie operat b'urġenza. L-istħarriġ kif għadna l-bieraħ għadu għaddej u dan huwa mmexxi mill-Pulizija tad-Distrett ta' San Ġiljan.